L-odwa tajba eżis telespettaturi ta' One, l-odwa tajba wkoll il kollha li qed jisimgħuna fuq One Radio u bonġu kbira lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-mezzi soċjali li naf li nhar ta' ħadd filgħodu ikunu bil-bosta. Illum se jkollna diskussjoni interessanti dwar diversi temi attwali, diversi temi li intom stess qegħdin tiddiskutu ta' kuljum u għalhekk għandna ħafna dwar xiex nisimgħu ħafna dwar xiex nitkellmu anke mal-mistiedna illi għandna, però nieħu l-opportunità u għalhekk nilqa' minnu fih miegħi fl-istudio lill-Prim Ministru Dr. Robert Abela. Insellimlek Dr. Abela misbuħija tal-Mosta il-ġimgħa l-oħra illum għal setup ta' studio, però naturalment anka aħna wkoll ikollna nadattaw għaċ-ċirkostanzi mhux hekk? Sellimlek Pablo nagħtaħ l-ħadd ittajjeb il-poplu Malti u għawċi kollu kif qed tajjeb inti. Trid tadatta għaċ-ċirkostanzi tal-mument. Madankollu dan ma jfissirx li llum mhuwiex jum sabiħ, mhuwiex ħadd tajjeb ukoll, però trid tadatta b'responsabilità. U dik hija t-tema ċentrali tal-miżuri li nidejna il-ġimgħa li għaddiet, ir-responsabilità. Illum aġġustajna il-mod kif qed inwasslu l-messaġġ tagħna biex ikun in line mal-miżuri li nidejna. U dan jibqa' l-appell ċentrali, dak ta' responsabilità. U sodisfatt b'din it-turija ta' responsabilità li qed ikun hemm min-naħa tal-poplu Malti u għawċi ejja nibqgħu nieħdu ħsieb xulxin, deħlin fi ġranet li huma importanti sabiex nibqgħu nikkontrollaw it-tixrid tal-imxija tal-COVID u dan jibqa' l-appell ċentrali. Responsabilità, nieħdu ħsieb xulxin l-aħna akbar mill-jiena. Illum se jkollna magħna 7 persuni minn oqsma differenti illi se jkunu qegħdin ukoll jagħtu l-kontribut tagħhom waqt dina diskussjoni permezz naturalment ta' teknoloġija moderna illi matul din is-sena bdiet tintuża ġmiela se nkunu qegħdin nagħmlu kuntatt magħhom fid-djar tagħhom biex inkunu nistgħu niddiskutu dawn diversi temi. Minn ftit ieħor inkunu nistgħu nisimgħu lilhom ukoll. Prim Ministru, kif qed tajjeb inti dan huwa mument partikolari li qed ngħixu fih mhux biss għal Malta, iżda wkoll madwar id-dinja kollha. Abbażi ta' xiex il-gvernijiet qegħdin jieħdu deċiżjonijiet li jagħtu aktar priorità lis-saħħa għal nies tagħhom abbażi ta' liema aspett? Abbażi ta' xjenza. Dak huwa l-kriterju ewlieni li abbażi tiegħu niddeċiedu, ir-rakkomandazzjonijiet li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa li jkunu mmexxin mix-xjenza. Dejjem tlaqna bi prinċipju ewlieni dak illi l-pandemija kienet se tkun x'aktarx aktar maratona mill-isprint. Iż-żmien hekk wera. U meta konna nitħattu f'Marzu li għadda li qed inħarsu lejn episodju li x'aktarx kien se jkun maratona, dak iż-żmien konna nitkellmu wkoll fil-kuntest ta' x'miżuri ta' sosten finanzjarju se nkunu qegħdin nagħtu, dejjem konna nitkellmu ejja ma naħlux il-war chest li għandna f'daqqa għaliex qed nitkellmu dwar maratona x'aktarx. Hekk ġara mill-aspett mediku u hekk ġara wkoll mill-aspett ta' sosten finanzjarju li qed ikollna nagħtu. Tittifhem ukoll illi tittaġġusta minn żmien għal żmien. Hekk naraw li f'Marzu tas-sena li għaddiet tlaqna b'sensiela ta' miżuri restrittivi mod, u mbagħad aġġustajniha mal-numri li bdiet tagħtina x-xjenza, mal-istatistika li bdiet tagħtina x-xjenza. Dejjem mal-pariri li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. F'Mejju mbagħad ħadna approach li kien differenti, f'Ġunju komplejna b'approach li kien differenti, f'Lulju mbagħad niftakar ċar konna neħħejna restrizzjonijiet, naqqasna aktar milli neħħejna fuq l-ajruport, u mbagħad meta ġimgħat wara reġgħu bdew jiżdiedu n-numri tal-infezzjonijiet, ikollok iżżid il-miżuri, hija sitwazzjoni fejn inti tikkalibra il-miżuri skont iċ-ċirkostanzi tal-mument. Iżżid tnaqqas fejn hemm bżonn tneħħi il-miżuri u kif għamilna din il-ġimgħa mal-mument li aħna kellna il-parir xjentifiku illi hemm il-ħtieġa li nżidu l-miżuri. Nfakkar li numru ta' jiem qabel konna għamilna set ta' miżuri in line ma' dak li kienu qalulna l-awtoritajiet tas-saħħa, u mbagħad il-parir wasal illi hemm bżonn nerġgħu nżidu u hekk għamilna immedjatament. Sa bħala gvern mbagħad il-ġurnata ta' kuljum tfisser li inti titiżżomm ruħek għall-ġurnat kontinwament ma' kull żvilupp li jkollok ma' numru ta' infezzjonijiet li jkollna, mar-rata ta' dħul ta' pazjenti fl-isptar, ma' kemm hemm pazjenti li qed jirċievu kura fl-intensive therapy unit, fl-ITU tagħna,
u tara wkoll l-iżviluppi fuq il-xena internazzjonali x'inhuma, dik irid ikollok letteralment overview holistika tas-sitwazzjoni kollha u mbagħad tieħu id-deċiżjonijiet. Kruċjali iżda li dejjem żammejna l-bilanċ. Prinċipju ewlieni kien li żammejna l-bilanċ. Il-protezzjoni tas-saħħa tan-nies dik ewlenija imma mbagħad ukoll il-protezzjoni tal-għajxin tan-nies. Fil-fatt, dwar dan xtaqt indaħħal magħna il-Professur Stephen Montfort li oġbu jingħaqad magħna dalodu u m'hemmx dubju, Professur, li il-varjant tal-COVID-19 ħalla impatt negattiv madwar id-dinja kollha. X'inhu huwa dan il-varjant u kif biddel ix-xenarju fi ftit tal-ġimgħat madwar id-dinja kollha? Ħaġa bonġu. Kif qal il-Prim Ministru dija sitwazzjoni fluida ħafna meta wieħed jitkellem fuq varjant għax issa di saret vokabolarju ġdid. Wieħed qed jitkellem li meta għandek virus li huwa mixrut ħafna, hemm ħafna ċans li ħajkun hemm dawk li għandhom mutations, li jkun hemm tibdil. U meta jkun hemm dat tibdil, il-virus tiġilidlu mod ieħor għax jista' jkollu karatteristiċi ġodda. Meta daw il-variants isiru ta' concern, dawk li għadhom variants of concern, dat tfisser li wieħed jibda jinduna dak il-virus jitrasmetti iktar malajr u jaf ikun iktar virulenti, jaf ikun iktar b'saħħtu. U bħalissa għandna 3 varjanti li huma ta' concern, il-varjant ta' South Africa, tal-Brażil, ma l-iktar li jolqotna mad-dinja kollha u anke lokalment, huwa dak li għajdu l-UK variant, il-B117. Dan bdew jindunaw bih l-Ingilterra f'Novembru meta raw samples li kienu miġburin minn Settembru, ġvi kien ilu diħel hemmhekk bil-mod il-mod. Bdew jistudjaw, kien hemm numri żgħar imma ndunaw li da jitrasmetti iktar malajr. Bissu mbagħad f'nofs Diċembru dan sploda. U hemmhekk bdejna naraw tibdil anke hawn Malta stess, ġvi kien hemm ħafna iktar repercussions fuq traveling u min jiġi mill-Ingilterra bil-kwarantina ġvi u they acted on it. Biss anki f'posti li kien hemm lockdown kbira bħal New Zealand, dal-varjant daħal. U bħalissa qiegħed f'110 pajjiżi, f'50 minnhom hemm trasmissjoni lokali u f'16 minnhom fosthom l-aħħar waħda Malta ġiet. Dan sar dominanti, perkeż waħna issa għandna madwar 60%. Prof, kemm taħseb illi se jagħmilha diffiċli dan il-varjant li nibqgħu għaddejjin bil-ġlieda tagħna kontra l-COVID? Li jien naħseb li huwa diffiċli għal ġiex raġunijiet. Waħda x'iktar trasmissibbli, jaħsbu li huwa between 40 to 70% iktar transmissible. U barra minn hekk hemm xi studji kien hemm minn London School of Hygiene and Tropical Medicine, Imperial College u daħħar Exeter li qed jissuġġerixxu li dan jaf ikun iktar sever. However, hemm question marks bħal kwalinkwe studju xjentifiku perkeżu mill-Mayo Clinic u mis-CDC li għandhom bżonn iktar informazzjoni. Biss bejwet u ieħor qed is-suġġeriment huwa li dan il-virus jaf ikun iktar qawwi bej 30 to 100% more. However, that does not mean li ħajkun hemm iktar imwiet. Jista' jkun hemm iktar hospitalization imma mhux imwiet. Grazzi ħafna Prof Montfort li kont ma nadalodu. Prim Ministru, meta tisma' dak li għadu kemm qalilna l-profs, meta tara l-frontliners tagħna li kontinwament qegħdin jissiltu biex jagħtu il-kura lin-nies li jimirdu mhux biss Malta iżda wkoll madwar l-Ewropa. Kemm fil-każ tagħna, fil-każ ta' Malta, kemm taħseb li huwa importanti li kulħadd jerfa' biċċa minn din ir-responsabilità biex sa x-xahar id-dieħel inkunu nistgħu inbagħtu ftit imma bit-tama illi nirnexxu eventwalment. Lanqas għandna kliem biex nirringrazzjaw lil frontliners tagħna meta nisma' Steve li tkellem huwa wieħed mill-esperti ewlenin f'pajjiżna, il-ħidma kollettiva li qed issir mill-esperti mediċi, mill-frontliners kollha nurses, tobba dak kollha li jaħdmu fl-isptar Mater Dei u fl-isptarijiet l-oħrajn fiċ-ċentri kollha li qed jagħtu l-kura. Il-frontliners l-oħra kollha min-naħa tal-infurzar. L-infurzar huwa importanti immens biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Għal daqstan dan kollu jaqqat mal-element jerġa' tal-responsabilità. Kruċjali nibqgħu responsabbli f'dan il-mument iżjed u iżjed għaliex għandna xi ħaġa issa li bħal da żmien sena ma kellniex li huwa l-vaċċin.
Mela llum is-sitwazzjoni li għandna llum hija li rridu nattakkaw bil-vaċċin u hemmhekk għandna rollout tajjeb kif ukoll qed jirnexxielna nġibu lejn pajjiżna kemm nifilħu dożi, fl-istess waqt irridu nagħtu iżda l-awtoritajiet tas-saħħa iż-żmien biex jilħqu jlaqmu kemm jista' jkun nies u dan irridu nagħmluh dak iċ-ċans irridu nagħtuhom billi niddefendu bis-saħħa tal-miżuri. U għalhekk huwa mument li huwa kruċjali li niddefendu bis-saħħa tal-miżuri restrittivi li għandna nattakkaw bis-saħħa billi nlaqmu kemm nifilħu nies, nagħtu biżżejjed ċans l-awtoritajiet tas-saħħa li jkomplu jlaqmu u għaldaqstant jiena fil-waqt li dan huwa mument illi kull wieħed u waħda minna nixtiequ li jgħaddi kemm jista' jkun malajr iżda fiduċjuż li jekk nibqgħu naħdmu bil-mod għaqli li qed naħdmu fil-mument nistgħu nħarsu l quddiem u nibdew nħarsu wkoll lejn futur li jkun wieħed iżjed sabiħ. Semmejt Prim Ministru il-vaċċin u xtaqt li nitkellem ma' Dr. Marius Caruana, bonġu, qabel xejn Dr. Caruana. Kif qed tara li miexi dana il-programm ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna? Smajna illi irnexxina nakkwistaw l-akbar ammont ta' dożi ras għal ras fl-EU u qed inlaqmu bl-aktar rata maġla fl-Unjoni Ewropea wkoll. Ġifieri żewġ riżultati sbieħ imma qed iħallu effett dawn? L-għodwa tajba l-kulħadd l-ewwel L-ewwel qed nixtieq nirringrazzja li naqgħod mal-Prim Ministru nirringrazzja lil dawk kollha li qegħdin involuti, nurses u tobba involuti fil-programm ta' vaċċinazzjoni wkoll qed jagħmlu biċċa xogħol għalija ħafna. Għandna 40 ċentru ta' vaċċinazzjoni issa u għaddejjin brata ta' kważi 4,000 vaċċin kuljum li qed jingħata. Dan ifisser li wasalna li konna 8% tal-popolazzjoni li diġà ħadet iż-żewġ dożi ta' vaċċini u għandna 17% tal-popolazzjoni li minn tal-inqas ħadet vaċċin wieħed. Dan ifisser ukoll li minħabba li bdejna billi vaċċinajna il-grupp li huwa l-iktar vulnerabbli, ġifieri l-anzjani tagħna, għandna il-fuq minn 80% ta' il-persuni li huma il-fuq minn 80 sena li huma protetti u vaċċinati. U dan diġà naraw ir-riżultati tiegħu għax qed ikollna inqas dħul fl-isptar ta' persuni f'dan il-grupp ta' età li qed jidħlu minħabba il-COVID speċifikament. Nixtieq nenfasizza li jekk qed tirċievu l-appuntament biex tmorru tieħdu l-vaċċin, ma tibżawx mill-vaċċin, il-vaċċini s'issa li għandna available jidhru li huma safe, li nieħdu l-parir li huwa uffiċjali, parir professjonali u pariri mediċi u ma noqogħdux biss fuq sorsi oħra ta' informazzjoni li nkunu nistgħu qed naqraw minn nadja. Jekk għandkom diffikultà, ikkuntattjaw it-tobba tagħkom u iddiskutuha mat-tobba tagħkom. Nerġa' nagħmel appell jekk għandkom iċ-ċans tmorru tieħdu l-vaċċin, morru ħudu l-vaċċin. Dr. Caruana, il-vaċċin kif qed tajjeb inti qed jindirizz ovvjament l-ixu tal-COVID-19, però hemm aspetti oħrajn li inti forsi bħala tabib tal-familja tista' tagħmel referenza għalihom li huma daqstant ieħor importanti u wieħed ta' min jissalvagwardja? Bażikament din il-pandemija affettwatna f'kull aspett tal-ħajja tagħna. Hemm tliet kolonni prinċipali jridu nieħdu ħsieb tagħna infusna. Il-kmandamenti ta' din il-pandemija nafu x'huma, rridu nżommu d-distanza soċjali, rridu naħslu jdejna nżommu jdejna tfa' ta' spiss u nilbsu l-maskla meta nkunu fil-kuntatt tal-oħrajn. Ovvjament rridu nieħdu ħsieb tagħna infusna. Sewa, ġifieri rridu naħslu ħsieb l-aspett fiżiku tagħna, mela allura tissuġġerixxi li ovvjament kif konna ngħidu anke qabel il-pandemija, inżommu eżerċizzju regolari, nżommu lil nafusna attivi, nippruvaw nagħmlu eżerċizzju, nsibu ħin għall-eżerċizzju kuljum. Nippruvaw nevitaw li niffokalizzaw forsi ċertu ansjetà jew ċertu biżgħat li jkollna billi forsi impejpu iktar jew inkella nieħdu iktar alkohol jew affarijiet oħra, ġifieri kemm jista' jkun nżommu ruħna attivi, nevitaw affarijiet li jista' jkunu tossiċi lejn il-ġisem tagħna u nieklu ħafna iktar b'saħħitna billi il-bażi tal-ikel tagħna jkun frott u ħaxix
li huwa frisk. Grazzi ħafna, Dr. Karwana. Sfortunatament ma nixin biżżejjed li xtaqna ndaħlu lill-kollegi tiegħek, nawguralek il-kumplament tal-ħadd it-tajb. Fil-fatt, xtaqt li nieħu l-femiet tal-kirurgu Mr. Joe Etienne Abela. Mr. Abela, fl-aħħar xhur smajna u rajna sitwazzjoni fejn il-gvern qed jinvesti bla preċedent fil-qasam kollu tas-saħħa. X'konklużjonijiet tislet minn dan kollu dwar ir-rieda li l-Prim Ministru iżid in-nefqa li hemm bżonn fuq il-ħaddiema tas-saħħa, l-apparat, il-vaċċin u tant investimenti oħra fl-aspett tas-saħħa. Nsemmilkom l-għodwa tajba. Mela, Iva, jiena kontent u gburi li l-gvern minkejja d-diffikultajiet li qed naraw bħalissa din hija problema li kif jaf kulħadd issa, din mhux biss problema li ħakmet lil pajjiżna, ħakmet il-ġirien tagħna, id-dinja kollha. Il-problema aħħarija li qed naraw bħalissa huwa l-varjant li tkellem fuq Steve tajjeb ħafna. Il-varjant peress li jittieħed iktar ħoloq challenges ġodda li aħna qegħdin nirreaġixxu għalihom. L-investiment tal-gvern kien f'waqtu aħna qed nitkellmu fuq investiment li beda mill-ewwel ġurnata tal-pandemija. Jiġifieri qed nirreferi għal affarijiet l-iktar bażiċi li l-frontliners għandu bżonn biex jiġġieled kontra dil-marda, il-personal protective equipment. Jiena bħala frontliner nista' ngħid li l-iskorta s-supply tagħna da tip ta' equipment qatt ma naqas. Kulħadd jaf li f'Malta is-servizz ta' it-testjar, l-swab tests, f'Malta ilħaqna il-miri tagħna għaddejna lill-pajjiżi avvanzati, meqjus avvanzati iktar minna, u din l-istrateġija ta' test u ritest twassal biex aħna f'pajjiżna nafu eżatt qed jiġri fis-soċjetà. Dan huwa fattur importanti. Aħna meta nirrekordjaw in-numri ta' positives u n-numri ta' negatives, aħna qed nieħdu stampa ċara veritiera ta' x'qed jiġri f'pajjiżna u l-gvern dejjem qafas fuq dan il-punt. Allura, peress li aħna informati eżatt qed jiġri f'pajjiżna, imbagħad il-miżuri jiġu waħedhom. F'sitwazzjoni ta' pandemija, kemm hija importanti l-għaqda nazzjonali? Hija essenzjali. Bħalissa huwa żmien ta' għaqda, solidarjetà u rispett. Din hija l-formula għas-saħħa. Kif qalu l-kollegi tiegħi diġà, it-tliet punti kardinali li aħna rridu nużaw biex nelbu din il-problema u jiena konvint li flimkien ħanelbuha huma l-vaċċin li tkellem fuq Marius diġà, huma r-restrizzjonijiet u l-miżuri li aħna rridu nżommu magħhom, imma importanti ħafna wkoll huwa r-rispett u l-kooperazzjoni mal-awtoritajiet tas-saħħa li jridu jikkurawna. U hawnhekk insellem il-frontliners kollha, frontliners qed nirreferi għas-saħħa, qed nirreferi għal frontliners li jindukraw il-miżuri, għal frontliners tas-saħħa ma jeżistix żgħir u kbir. Jiena nsellem ambulance drivers, cleaners, radiographers, nurses, tobba, speċjalisti. Flimkien jiena konvint li ħanaslu. Il-biża u l-paniku bħalissa mhuwiex ħin tagħhom. Dawn biża żejjed u paniku żejjed kif qal Marius jistgħu jaffettwaw il-menti tagħna u jafu jħallu effetti irreparabbli. Allura rridu nevitawhom. U għandna bżonn kritika soluzzjonijiet kredibbli. Grazzi ħafna tal-kummenti tiegħek. Prim Ministru, meta tisma' kummenti bħal dak ta' Mr. Abela, kummenti pożittivi li jiġu minn frontliners kollha illi jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u mhux biss tas-saħħa li ovvjament dwar frontliners kellimna ħafna drabi u mhumiex biss dawk tas-saħħa. Hemm ħafna li ta' kuljum iħabtu wiċċhom ma' sitwazzjonijiet diffiċli.
U naraw l-investiment pożittiv li huwa kollu sabiħ, kollu pożittiv u kollu jindika li huwa ta' benefiċċju biex aħna noħorġu minn din il-pandemija. Però naturalment ikollok sitwazzjonijiet fejn ikun hemm min jitlef l-eżis tiegħu. Il-gvern jiddispjaċih u jempatizza din ifhem f'sitwazzjonijiet bħal dawn ma' diversi Maltin li diġà tilfu l-eżis tagħhom. Jiena wkoll tlift ħbib tiegħi nies li nafhom. U s-sens ta' niket illi jaqbdek meta tisma' b'dawn l-imwiet, b'kull mewt illi kellna, diffiċli biex tiddeskrivi, għaliex aħna l-koll umani, l-koll inħossu, u għalhekk il-messaġġ tiegħi li l-kull min tilef il xi ħadd mill-eżis tiegħu huwa wieħed ta' solidarjetà u ta' empatija. Ħdimna kemm fl-aħna sa minn Marzu tas-sena li għaddiet sabiex nikkontrollaw il-pandemija bl-aqwa mod possibbli. U investejna semmija ġew ukoll kemm fl-aħna. Nifhem li kien hemm min ikkritikana qalilna li berbaqna l-flus. Jiena nemmen li kien l-aqwa investiment li qatt stajna nagħmlu. Dil-ġimgħa rajna kritika li ġejja mill-Awstrijaċi li qalulna illi pajjiżna individwalizzaw lil pajjiżna u lill-Olanda wkoll fost l-Istati Membri kollha tal-Unjoni Ewropea u qed jgħidulna li pajjiżna bil-mod kif qed jaħdem qed jirnexxielu jġib dożi f'Malta 3 darbiet iżjed mill ħaqqu meta kkumparat mal-Bulgarija. Filwaqt li ħadd ieħor lokalment qed jgħidilna li għandna strateġija ta' vvaċċinar li ma tagħmilx sens. U jiddispjaċini nisma' dan il-kummenti lokalment għaliex filwaqt li ċertament ma rridx nippolitiċizza s-sitwazzjoni. Il-mod kif ħdimna, il-mod kif investejna, il-mod kif strateġikament rajna li nipproteġu il-poplu tagħna, żgur li għamilna kburin. Tlaqna f'Marzu li għadda u kell nasla. Semmija ġew u nixtieq nerġa' nagħmel referenza li kellek pajjiżi fejn għażlu li ma jaħdmux bit-trasparenza, fejn ir-rata ta' testing inaqsuha. Aħna ħdimna bil-kontra dejjem. Wara li ħadna il-pariri tal-esperti, dejjem qalulna li l-aqwa mod kif tipproteġi ikun li tittestja kemm tiflaħ sabiex ikollok stampa reali u bis-saħħa ta' dik l-istampa reali ta' ċirkostanza medika fil-pajjiż u mbagħad tkun tista' taġġusta il-miżuri restrittivi skont dak li jirriżultalek. U għalhekk investejna kemm fl-aħna bis-saħħa u qed naraw l-ammont ta' testing li għadna qed nagħmlu bħalissa flok qed innaqsuh. Qegħdin saħansitra minn jum għal ieħor naraw kif inżiduh ħalli dejjem ikollna l-istampa reali ta' dak li għandna f'pajjiżna. Meta tiġi għal personal protective equipment. Illum inħarsu lura u ngħidu dejjem kellna dak l-apparat, il-ventilators li prokurajna. Bħal da żmien sena jiena nsejħilha kienet gwerra minn għexa ta' piraterija. Tordna l-personal protective equipment u jinstaraqlek. Ma jasalx. Ikun destinat għal Malta l-argument u jasal f'pajjiż ieħor. Iġifieri, meta aħna rnexxielna nġibu dak l-apparat kontinwament, ma kienitx xi ħaġa faċli li sempliċement tordna tħallas u jasal, tordna u ma jasallekx. U għalhekk illi minn hawn nerġa' nsellem il min kien inkarigat min-naħa tas-CPSU min-naħa tal-Procurement Unit tal-Gvern illi iġib u jiżgura li dejjem ikollna ventilators li jkunu disponibbli, personal protective equipment. U issa kruċjalment fid-dożi tal-vaċċin iva. Ma nistrix ngħid illi aħna aggressivi fil-mod kif qed inġibu l-vaċċin f'pajjiżna, maħniex qed noperaw minn taħt kif akkużana ħadd ieħor, le, qed noperaw b'mod leġittimu, imma iva tinkunu aggressivi. U ma nsejħilix dberbiq ta' flus, le, dak huwa investiment fis-saħħa tan-nies u investiment li juri kif il-gvern qiegħed jaħdem mod għaqli biex inkunu fuq qudiemnet illi nlaqmu lin-nies tagħna. U ma jistax inti tkun qiegħed fuq qudiemnet fil-mod kif qiegħed tlaqqam lin-nies ras għal ras fl-Unjoni Ewropea jekk ma jirnexxilekx iġġib biżejjed dożi tal-vaċċin. Sa tajjeb li nispjegaw ukoll li aħna d-dożi tal-vaċċin li qed inġibu f'pajjiżna qegħdin inqasmuhom kollha. Dak li jasal noħorġuh nżommu riserva ċkejkna, imma dak li jasal qegħdin inlaqmu bih. U kien għalhekk ukoll li mhux biss qegħdin inlaqmu l-iktar ras għal ras fl-Unjoni Ewropea, imma żidna iċ-ċentri li fihom qegħdin inlaqmu minnhom biex niżguraw li mhux ikollna d-dożi f'pajjiżna u jibqgħu ġewwa refrigerator, ġewwa l-friża, ma dak li jasal inkunu f'qagħda li inqasmuh man-nies u dan huwa l-mod li se nibqgħu naħdmu fih li nibqgħu nlaqmu kemm nifilħu aħna nemmnu li s-soluzzjoni għall-pandemija huwa l-vaċċin u ġala darba s-soluzzjoni għall-pandemija huwa l-vaċċin. Irridu nibqgħu nġibu kemm nifilħu dożi tal-vaċċin
u nlaqmu kemm nifilħu mill-popolazzjoni tagħna. Se tkompli tappella kontra l-opportunizmu fis-sitwazzjoni tal-COVID-19, l-opportunizmu partiġan? Definitivament. Jien nista' nagħżel illi mmur fid-direzzjoni tal-opportunizmu politiku. Nista' nakkuża lil kap tal-Oppożizzjoni u ngħidlu li qalilna biex inqasmu l-vouchers f'mument illi x-xjenza kienet qed tgħidilna li mhuwiex għaqli li n-nies joqogħdu jiġru barra. Nista' ngħidlu li f'mument ta' pandemija qiegħed jibgħat emails u joskura l-gvern u fl-aħħar tal-email jitlob lin-nies jagħtuh donazzjoni għal partit ta' 1,000 euro. Nista' nikkritika lill-Oppożizzjoni li qaltilna li se nġibu l-vaċċin biss f'April, aħna kellna target ċar ta' Jannar u nexxilna nġibu l-vaċċin f'Diċembru saħansitra. Minix beħsibni nagħmel hekk. Inħarsu x'qed jiġri fil-Greċja. Il-Greċja kellek pajjiż, għandek pajjiż illi għażel li evidentement anke mill-istqarrijiet li qed jagħmel il-gvern li jippolitiċizza s-sitwazzjoni. X'kellek? Fil-waqt li n-nies huma mitluba biex joqogħdu kerfju, qed joħorġu barra u jagħmlu rvelli kontra l-pulizija. Bdejt insegwi l-bieraħ tara x'xeni tal-waħx. In-nies li qed jitfgħu bombi tal-petrol lill-pulizija. Nar kullimkien. Dak jiġri meta tippolitiċizza sitwazzjoni sensittiva u għalhekk jien se nħares lil minn hekk. Semmejt aktar qabel il-kwistjoni tal-Awstrija. Inserta li dan il-front li nfetaħ kontra Malta minn numru ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea għandu warajh pajjiżi li huma membri fl-IPP li hija l-familja politika li appartjeni għaliha il-Partit Nazzjonalista. U hekk nemmen li hemm test importanti ta' għaqda nazzjonali jiena nistieden hawnhekk lill-Oppożizzjoni biex dal-attakk li sar kontra pajjiżna din il-ġimgħa li jekk jimmaterjalizza jista' jissarraf f'dożi anqas ta' vaċċil lil pajjiżna. Aħna rajna kif ħareġ il-gvern mill-ewwel irreżistejna frontalment dal-attakk li qed isir fuq pajjiżna, inġustifikat kompletament. Imma hawnhekk nagħmel dan l-appell lill-Oppożizzjoni biex tingħaqad magħna u għandha element ta' peace x'tista' tagħti l-Oppożizzjoni għaliex Dr. Simon Busuttil, Dr. Roberta Mezzola, Dr. Bernard Grech ukoll huma influenti fih dan din il-familja politika u jistgħu jgħinu lill-gvern f'dan l-isforz biex nipproteġu lil pajjiżna kontra dan il-front ta' numru ta' pajjiżi issa u li jidher li qed jakkumula fis-saħħa biex iva nkunu maqudin flimkien u nipproteġu lil pajjiżna bħala wieħed, bħala Tim Malta. U Tim Malta m'għandux ikun magħmul minn nies li appartjenu lill-Partit Laburista, lill-Moviment Laburista le. Tim Malta huwa l-assiem ta' nies flimkien illi għandu jkollna l-imħabba lej pajjiżna fuq quddiem nipproteġu lil pajjiżna f'dan il-moment jiena nemmen li dak huwa l-ispirtu li jrid il-mexxina l quddiem. L-għaqda nazzjonali li niġbdu ħabel wieħed sabiex naraw lil dan il-poplu iva jimxi l quddiem u noħorġu minn din is-sitwazzjoni kemm jista' jkun malajr. Qabel ma nkomplu neħdu aktar kummenti tal-mistiedna li għandna b'mod virtwali waqt il-programm tal-lum, xtaqt li naraw din il-produzzjoni audiovisiva li hija interessanti ħafna li din hija storja ta' suċċess ta' kumpanija fil-manifattura tal-istrutturi tal-ħadid u se nitkellmu mas-sit tan-negozju tal-familja li se jirrakkuntalna minn fejn beda u kif wasal u fejn jinsab illum il-ġurnata naturalment minkejja id-diffikultà li ġġib magħha il-pandemija. Naraw. Jena Joe Camilleri, għandi 48. Meta kelli 16 u rajt l-interess jien nixtieq nidħol it-tarsna. Kien hemm ċans, kien hemm vacancy għal apprenticeship u kont ħalt fl-88 kelli 17 sena kont ħalt apprentice it-tarsna, għamilt 4 snin apprentice. Missieri kien jaħdem it-tarsna u xuħ siwi u ħija l-kbir ukoll. Wasal żmien li it-tarsna kienet waslet biex tibdel il-proprjetarji u l-owners tat-tarsna. Jiena kont ħadd diżappunt kbir ħafna ħażin li ħajkolli nispiċċa minn dak il-post. Bdejna jiena u 4 minn nies oħra. Kont naħdem ġabwa żgħir kienu krew li ġifieri ħbib tiegħi, biddilt 7 postijiet fejn naħdem. Dejjem inkabbar il-post għax niġi żgħir fejn inkun qed nopera.
Fit-2018 kellna opportunità mill-Malta Enterprise biex aħna nirrelokaw f'post ikbar. Jiena l dak il-challenge. U l-lum il-ġurnata ninsabu ġifieri f'post li fih approximately 19,000 square meters. Mid-2018 law spiċċajna b'xi 60 persons. Sal-aħħar tas-sena l-oħra aħna wasalna over 80 persons. U dis-sena zidna 10 minn nies oħra, so llum il-ġurnata aħna qegħdin over 90 persons. Dikom ma kienx il-rate supplementi kien jiffettwa ħażin ħafna. U tibda tinżel hekk rollalek hija xi ħaġa li taħsbek. Però l-wage supplement żamna għaddejjin l-istess ritmu lin-nies nżommhom kollha magħna. Anzi mhux tal-li żimmhom magħna, tal-li żidna n-nies. Dawn l-ambizzjonijiet tiegħi jiena se nżommhom sakemm jiena neġi biex nieqaf u sakemm it-tfal inkun ċert li dak li bdejt jiena jistgħu jkomplu huma. Prim Ministru kemm istorja sabiħa din u bħalhom hawn diversi, però stajna naraw din l-istorja ta' persuna li mix-xejn għamel suċċess. Kemm sabiħa li tara r-reżiljenza tal-familji, nies li jibqgħu determinati li jaslu u eventwalment jaslu. Ftit kliem għandi xi ngħid ikolli nistaqrax kull darba li nkellmu ġew emozzjonani. Sirt nafu ftit ta' xurilu u rrakkonta li l-istorja ta' ħajtu żort il-fabrika tiegħu. Familja mmexxija, business immexxi mill-familja li karatteristika tiegħu huwa l-imħabba li għandhom il-ħaddiem għalih. Xi ħaġa li meta kont f'dan il-post tax-xogħol stajt nara. Jitkellmu dwar ir-rispett li għandu lejhom, dwar Ġifieri baqa' hemmhekk anke minkejja li kabbar. Imma mhux biss il-familja tmexxi, imma mbagħad il-ħaddiema kollha li għandu jirriflettu das-sens ta' rikonoxximent lejh li iżidilhom is-salarju tagħhom, ir-rispett li għandu lejhom u li huma għandhom lejh, il-livell ta' dedikazzjoni fuq kollox li qatt ma tittaqta' qalbek fil-ħajja. Anka meta tnejxu f'dan il-mument, dan tnejxu mument illi l-ħfef ħaġa taqta' qalbek fih. Jekk ma tkunx tal-azzar, taqta' qalbek. Dan jgħod tan-negozji tagħna partikolarment, ġifieri ġew l-ħfef ħaġa x'kienet tkun għalih li jgħid jien mhux se nvinċi minn din is-sitwazzjoni, taqta' qalbek u toqgħod tara l-affarijiet kif se tiġru. Imma r-reżiljenza tal-poplu tagħna qed narawha f'dal mument li ħadd mhu ħajaqta' qalbu u mhu se nħallu l-ħadd jaqta' qalbu, u għalhekk il-messaġġ tagħna jibqa' wieħed ta' tama u ta' kuraġġ meta tara din il-familja, dan ir-raġel li mhix xejn tela l-iskaluna tal-mobilità soċjali. Dak huwa l-prinċipju li nemmnu fih il-mobilità soċjali. Li mhux minn int, mhux minn fejn tlaqt, imma l-kwalitajiet u l-kapaċitajiet tiegħek. U li kulħadd jista' jirnexxi fil-ħajja u min raġuni jew oħra ma jistax jirnexxi se jsib lil dan il-gvern warajh li ma jħallihx waħdu, se nibqa' wara n-nies u se nibqgħu nappoġġjaw lil kulħadd f'kull ma jkollu bżonn, mhux se nħallu lil ħadd waħdu. U meta tara dan l-eżempju ħaj ta' bniedem li minn ħaddim talit, għadu ħaddim talit għax għadu jaħdem illum, imma li tela l fuq investa u s-sogra. U kellu suċċess dak li għamel, u dak is-suċċess ma żammux għalih. Immet jara wkoll il-ħaddiema kollha li jaħdmu miegħu ġejjin mill-liema pajjiż ġejjin. Għaliex fil-business enterprise tiegħu għandu ħaddiema ġejjin minn pajjiżi differenti. Qed jara li huma wkoll ikollhom dinjità fil-ħajja tagħhom, ikollhom kwalità ta' ħajja li hija waħda deċenti. U dak li rridu naraw aħna, li naraw li n-nies jitilgħu il fuq. Ixtaqt nieħu l-kummenti dwar dan minant l-analista finanzjarja Jessica Camilleri. Bonġu lilek, Jessica, dak li għadu kemm semma il-Prim Ministru jirrifletti wkoll fuq il-pajjiż b'mod ġenerali. Fil-fatt, il-pajjiż irnexxielu jħares l-ekonomija tiegħu anka fi żminijiet ta' sfida. U xtaqt minn għandek anke l-kummenti dwar id-deċiżjonijiet li waslu biex anke il-Kummissjoni Ewropea indikat lil Malta bħala pajjiż bl-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa għal matul is-sena d-dieħla. Ġifieri qed naraw riżultati diġà pożittivi minkejja forsi id-dlam li għaddejjin minnu. Bonġu l-kulħadd. Mela kif qegħdin nitkellmu aħna din kienet pandemija li kienet bla preċedent, ġifieri mhix xi ħaġa li affettwat biss l-ekonomija Maltija, iżda affettwat kull
ekonomija internazzjonalment, ġifieri ma tagħmilx differenza distinzjoni bejn ekonomija żgħira u oħra jew dawk l-ikbar ekonomiji li hemm barra, ġifieri din laqtet il kulħadd affettwat l-impjieg, affettwat iċ-ċikli fundamentali tal-ekonomiji tagħna, ġifieri affettwat id-domanda, il-proviżjoni tas-servizzi, l-għejxien tan-nies u l-kwalità tal-ħajja wkoll tan-nies. Però kif qed tgħid ovvjament ikun hemm ċertu basri, ovvjament ħadd ma jkun jista' jgħid ċertament x'ħajjiġri għaliex għadna ftit f'mumenti ta' inċertezza, però importanti li nsemmu hawnhekk huma li ż-żewġ setturi huma dipendenti fuq xulxin. Is-saħħa dejjem għandha tibqa' priorità, iżda nfakru wkoll illi mingħajr minti jkollok settur tas-saħħa b'saħħtu jkollok il-ħaddiema b'saħħithom, ovvjament mhux se jkollok ir-rota tal-ekonomija tiddur, kif ukoll viċeversa, ġifieri jekk inti imbagħad m'għandekx ekonomija reżiljenti li tista' tipprovdi l-fondi u l-investiment neċessarju, ovvjament aħna bekk ikonna settur tas-saħħa li jkun effiċjenti, li jkun up to standard ovvjament kif qegħdin ngħidu madwar id-dinja wkoll. Tara xi triq ekonomika partikolari għal Malta fis-snin li ġejjin? Mela, ovvjament aħna l-importanti illi nieħdu vantaġġ mill-avvanz tat-teknoloġija li tikonna bħalissa. Ovvjament, issa ħaniġu għal normalità ġdida, ġifieri huwa mument ta' tranzizzjoni, kif sewwant qal mill-kollegi tiegħi bil-miżuri li qegħdin jinħarġu ovvjament qegħdin ngħinu nimminimizzaw kemm jista' jkun l-effetti negattivi, dawn dejjem ħajbqgħu jinħassu għal mument preżenti, ġifieri nistgħu nagħmlu nimminimizzaw kemm nista' dan l-effett bil-miżuri kif ukoll għal sistemi innovattivi, ġifieri t-teknoloġija avvanzat. U nappella biex kemm l-enterprises żgħar, il-ħaddiema, they would embrace this change, ġifieri nagħmlu minn remote working, ħalli aħna kemm jista' jkun la darba nerġgħu niġu nirritornaw għan-normalità, ovvjament ħajkun hemm perjodu ta' rekuperazzjoni kif ħajkun hemm f'ekonomiji barra minn Malta, ġifieri aħna kollox huwa interlinked bejn xulxin, ġifieri iktar ma nkunu nistgħu nimminimizzaw dak il-perjodu ta' rekuperazzjoni, inkunu nistgħu mhux nerġu nibnu ekonomija ġdida, iżda kemm jista' jkun innaqsu dak il-perjodu biex nerġu nagħtu dik l-ispinta u bigrinta li konna din nimxu b'ritmu ekonomiku ta' kobor ta' qabel pandemija. Grazzi ħafna Jessica, kif tajjeb inti u kif qed naraw matul il-xhur li għalna dejjem din il-pandemija kienu ħafna dawk il-businesses li ħadu spunt minn din il-pandemija u l-business tagħhom mar online u raw aspett ieħor tal-business tagħhom li forsi qatt ma kienu qed jikkonsidraw, raw nies li qed jipparteċipaw aktar fuq l-aspett soċjali tal-business tagħhom u din hija xi ħaġa pożittiva illi ħarġet mill-pandemija li dejjem tajb li nħarsu lejn il-pożittiv minn kull ħaġa, nħarsu lejn it-tazza nofsa mimlija. Magħna ingħaqad ukoll id-Deputat Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Kevin Camilleri. Bonġu Kevin, huwa fatt li f'pajjiżna il-qatt kompla jonqos f'din il-pandemija. Allura, x'inhu l-messaġġ li tieħu inti minn dawn ix-xhur mill-pajjiż meta tara li kumpanniji mhux tal-li żammew l-impjegati li kellhom milli saħansitra kien hemm min żied l-impjegati. Bonġu lilek, Pablo, bonġu lilek primet il-telespettaturi kollha u l-sħabi kollegi tiegħi li kienu hawnhekk illum. Jien naħseb is-sitwazzjoni kif inhi l-pandemija issa saret realtà li ġabet magħha Pablo tibdiliet fid-dinja tax-xogħol li kienu qed isiru imma l-pandemija din aċċelerathom b'mod inkontrollabbli. Jiġifieri jekk qed nitkellmu remote working, qed nitkellmu platform economy, qed nitkellmu il-gig economy, il-famuża gig economy. Hawnhekk qed nitkellmu fuq sferi ta' jobs, sferi ta' xogħol differenti. Pratikament kif qed tgħid inti tajjeb, il-qatt f'Malta u tajjeb ninsemmuh li dejjem nieżel, hemm diffikultajiet hemm barra, hemm diffikultajiet speċjalment fejn m'hemmx relazzjoni bejn min iħaddem u r-rappreżentanzi tal-ħaddiema, bistejjeb ngħidu li fejn hemm il-preżenza ta' trade unions dejjem instabet dik li bl-Ingliż ngħidula il-win-win situation. Sitwazzjonijiet daqshekk diffiċli, sitwazzjonijiet fejn għandek munita, fejn għandek naħa minnhom għandek l-ekonomija u naħa minnhom tas-saħħa, il-bilanċ bħalma sibna fil-passat l-ekonomija mas-soċjal, li nnexxinna nsibu l-bilanċ bejn dak li jmexxi l-business u dak li huwa soċjali, inkonvint li fit-triq li qed insibu l-istess bilanċ fejn jidħol dik li hija saħħa ma' dik li hija ekonomija. F'ċirkostanzi normali dawn iż-żewġ binarji jmorru flimkien. Dik ċirkostanza huma a little bit of attention. Waħda ġibet tara s-saħħa tal-ħaddiem għax kif qed ngħidu ħaddiem b'saħħtu jagħmel ekonomija b'saħħitha, ma min-naħa l-oħra mbagħad inti tittara u tipproteġi l-għajxin tal-ħaddiem għax imbagħad min-naħa l-oħra jekk inti jiena flus mhix deħlin id-dar
inut li ninkum saħti, għax ta' mhux deħlin flus id-dar, allura għandi problema oħra. Ma jien naħseb li blaqal li orejna kemm bħala gvern, kemm bħala msieħba soċjali, kemm bħala poplu, għax hawnhekk importanti nagħtu l-messaġġ li bħala poplu aqtal ftit li kienu responsabbli, bħala poplu dejjem konna responsabbli. U hawnhekk tajjeb insemmi li l-gvern bil-passat, bil-itallem il-passat tiegħu biex issa tinsibu bilanċ li din munita naħa l-ekonomija u naħa tas-saħħa hija mixja fi triq it-tajba. U hawnhekk imbagħad joħorġu riżultati li għadek kemm tissemmi inti, riżultati huma inkoraġġanti, sitwazzjoni li hija pjuttost mudlama biex nitkellmu għax il-pandemija kif kulħadd laqtet lil kulħadd b'mod b'saħħtu. Mhux negattiv għax hemm qed rajna l-istorja ta' Sur Kamilleri qabel, rajna l-istejjer oħra pożittivi li qed isiru fid-dinja tax-xogħol, imma l-pandemija bħala pandemija laqtet il-kulħadd, speċjalment il-mod kif naħsbu, il-mod kif neraġixxu b'mod impatt qawwi ħafna. Ħarnet, għaliex il-ħin huwa limitat. Naf li anke intom kellkom ħafna riżultati pożittivi b'mod partikolari diversi collective agreements li ġew magħluqa. Kif tiddeskrivi dawn ir-relazzjonijiet forsi anke li kellkom mal-gvern madwar il-mejda biex ġew finalizzati dawn il-collective agreements importanti għal ħafna ħaddiema? Biex nkun fil-qasir, il-gvern dejjem kien miftuħ, dejjem sema. Ma jfissirx naqblu f'kollox, imma dejjem kien hemm u f'momenti kien anke katalist biex stajna ġiex naħat wasanna għal ftehim biex illum il-ġurnata mhux biss qed nitkellmu fuq miżuri biex nippreservaw l-impjiegi tagħna, imma wkoll għandna azjendi oħra u għandna wkoll kumpaniji oħra, għandna wkoll intrapriżi oħra li qed nagħlqu ftehim kollettiv biex ikunu l-intrapriżi li qed jimxu l-qudiem li kienu iktar innovattivi fil-pandemija u nkella ġob tagħhom jirrikjedi li jkunu iktar innovattivi pandemiji simili. Ma tajb insemmi l-gvern kien dejjem miftuħ, dejjem semana u kien hemm manka fejn kien katalist fejn ġiex naħat stajna naslu ħalli jkollna win-win situation u hekk kulħadd rebaħ mis-sitwazzjoni. Grazzi ħafna Kevin, nawguralek il-kumplament tal-ħadd tajjeb. Prim Ministru, semmejna dan l-investiment kbir li sar fil-qasam tas-saħħa, però mhux biss, sar ukoll investiment importanti fuq sma ekonomiċi. Investimenti bħal dawn f'sitwazzjoni ta' pandemija jagħmlu sens kemm huma importanti jew qegħdin nonfqu aktar milli nistgħu? X'fimna f'daw l-aħħar xhur. Semmija tajjeb ħafna Kevin, din kienet lezzjoni tal-ħajja niddeskrivihom l-aħħar xhur u x'rajna. Rajna l-importanza tas-saħħa u s-saħħa nara f'sens wiesa mhux biss il-protezzjoni tas-saħħa meta qed nitkellmu dwar l-infezzjonijiet, imma nara fuq livell ta' saħħa mentali, nara fuq livell illi x'impatt ikollhom il-miżuri restrittivi fuq il-kwalità tal-ħajja tal-bniedem, imma mbagħad rajna l-importanza tal-ekonomija. Li kieku ma kienitx għas-saħħa tal-ekonomija ta' pajjiżna, stajna għadna rridu ninvestu f'kemm nifilħu dożi tal-vaċċin għax jekk il-finanzi tal-pajjiż ma jippermettux, din ma tistax tagħmilha, stajna għadna illi rridu nagħtu weight supplement illi illum qed nitkellmu sal-lum infaqna 400 miljun f'weight supplement waħdu. Mhux qed ninkludi is-support li tajna lin-negozji tagħna fil-kirjiet, mhux qed ninkludi is-support li tajna fuq kontijiet tal-enerġija, mhux qed ninkludi l-iskemi tal-vouchers li ħriġna fl-ewwel okkażjoni u issa meta l-mument jippermetti se nkunu qed noħorġu t-tieni skema li għandek hemmhekk skema waħedha tfisser 50 miljun euro, ġifieri dawn huma ċ-ċifri li l-gvern investa, imma iktar milli nitkellmu dwar ċifri u numri, qed nitkellmu hawn dwar in-nies. Qed nitkellmu hawnhekk dwar in-nies tagħna, il-poplu tagħna li fl-aħħar tax-xahar għandu l-kontijiet xi jħallas, għandu l-kera xi jħallas, għandu il-kont tax-xirja, l-edukazzjoni tat-tfal, il-bżonnijiet l-oħra kollha tal-ħajja. U dak il-prinċipju li tlaqna minnu x'hawnhekk fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu dwar prinċipji dwar x'nemmnu fih. Stajna żilna l-prinċipju tal-awsterità. Pajjiżi oħrajn għamlu hekk, għax iċ-ċirkostanza ekonomika tal-pajjiż ma tagħthomx għażla, mhux għax riedu, imma ma kellhomx għażla. Aħna żilna li nitbiedu mill-politika ta' awsterità u mmorru għall-politika li ninvestu fin-nies u li ma nħallu l-ħadd waħdu. U rejniha bl-aqwa mod fil-budget li għamilna. F'budget f'mument ta' pressjoni ekonomika, f'mument fejn il-pajjiż l-ammont ta' taxxi li qed jiġbor naqas drastikament u morna l-ikbar budget li qatt kellna. Flok morna l-miżuri li naqtaw qalb in-nies li għadna li mhux se nħallu l-ħadd jitlef ix-xogħol. U ċ-ċifra
l-istatistiċi li għandna llum tar-rata tal-qatt li rnexxielna mid-bassir texieren teluf ta' nies qiegħda li kellna f'Marzu April li għadda, illum qed nitkellmu aħna li rnexxielna inniżlu l-qatt għal kif kien qabel bdiet il-pandemija. Imma dana għax ma qtajniex qalb in-nies u kellna pressjonijiet u kellna min ipprova jaqta' qalb in-nies, imma dejjem konna hemm miżuri konkreti biex nappoġġjaw. Il-weight supplement jibqa' miżura ewlenija għaliex int ma titkellimx biss dwar li tdaħħal miżuri restrittivi fil-verità. Li tiffirma l-avviż legali, qabel tħalt hawnhekk għadni kif iffirmajt avviż legali ieħor. Niffirmaw diversi minnhom biex nipproteġu s-saħħa tan-nies, imma dik kważi hija mill-equation kollha l-ħfef biċċa. Mhix faċli għaliex taf li timpatta lin-nies u jkollok sens ta' dieqa jekk tgħidlu waħda mill-iktar miżuri li weġġawni kienu dak li għamilna dil-ġimgħa li taf li tirrestrinġi l-ftuħ tal-iskejjel, il-mod kif joperaw ir-restaurants, il-mod kif joperaw stabbilimenti kummerċjali meqjusin bħala non-essential, taf li tolqot il-ħajjiet l-għajxin tan-nies biex tipproteġi l-ħajjiet tan-nies imma huwa bilanċ li diffiċli biex tilħqu u meta tkun qed tieħu deċiżjonijiet dwaru. Mhuwiex faċli, imma taf li tittamilhom. Imma mbagħad ma tistax tgħid int biss ħandaħħal il-miżuri restrittivi u ma tilqax għall-impatt tagħhom. Għax l-impatt, jekk tinjorah, jaf ikun ikbar il-konsegwenzi tiegħu milli kieku ma ddaħħalx il-miżuri restrittivi. U hemmhekk illi x'għamilna mal-mument li rajna li għalaqna il-bars u l-każini qed nitkellmu f'Novembru li għadda, dak huwa l-iktar settur f'pajjiżna li kellu jagħmel sagrifiċċji iktar minn ħadd ieħor. Mhux biss tajnihom il-weight supplement fil-full, imma tajnihom imbagħad aktar il-qudiem pakkett finanzjarju ta' sosten li huwa tailor-made għalihom. Għax nafu li refaw salib ikbar minn ta' ħadd ieħor. Meta ftit tal-jiem ilu irrestrinġejna l-operat tar-ristoranti għal take away, x'għamilna? Immedjatament ikkumpensajna billi daħħalna lil kulħadd terġajna fil-weight supplement in full u tajna mbagħad 1,000 euro addizzjonali lil kull sit ta' jew operatur ta' restorant ta' 1,000 euro lil kull stabbiliment biex nagħmlu tajjeb għal stock li laħqu xtraw. Ma dak huwa l-mod kif taħdem. L-issidin kollha ta' ħwienet li din il-ġimgħa għalaqnihom sal-11 ta' April, m'għednilhomx m'hemmx tagħmel? Le. Daħħalnihom kollha fil-weight supplement fil-full tiegħu. Ġifieri min kien diġà fuq il-weight supplement imma ma kienx qed jirċievih kollu, żidnihom sal-massimu tiegħu. Min ma kienx qed jirċievi weight supplement, daħħalnieh fil-weight supplement. Min fetaħ wara Marzu li għadda kontra dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament għaliex fil-waqt li nibqa' ma rridx nippolitiċizza d-dibattitu. Bil-forsi kollok tgħidha li jkollok kap tal-Oppożizzjoni li jagħmel statement f'dibattitu parlamentari li jgħidlek li min fetaħ wara Marzu l-Gvern mhux se jgħinu, mhu minnu xejn, aħna se ngħinu lil kulħadd u se nibqgħu wara kulħadd. Mhux biss se ngħinuhom lil min fetaħ wara Marzu, talli min fetaħ wara Marzu u ġie magħluq din il-ġimgħa se jkollu l-weight supplement fil-full. Dak ifisser. Weight supplement waħdu kważi 30 miljun fix-xahar sakemm daħħalna l-miżuri restrittivi li għamilna dil-ġimgħa għax issa dak se jerġa' jiżdied. U għalhekk laqal li tibqa' l-ekonomija tal-pajjiż tinċentiva. Fl-istess waqt li qed nagħmlu dan kollu, x'rajna? Għaliex tittara li ma jintilfux l-impjiegi għax f'kull impjieg mitluf ifisser familja li għandha inkwiet kbir. Imma tittara wkoll li fil-mument li noħorġu mill-pandemija ma jistax ikollna aħna setturi ta' negozju li fallew u ma jistgħux jirkupraw. Ma jistax ikollna sitwazzjoni l-investiment telaq minn pajjiżna, aħna ħdimna bil-kontra, mhux tal-li rajna li l-investiment barrani jibqa' f'pajjiżna, tal-li bqajna nattiraw l-investiment barrani. U għalhekk li għandi t-tama u l-kuraġġ għax naf kif ħdimna tru l-Malt Enterprise u tru azjendi oħrajn tal-gvern li nibqgħu nattiraw l-investiment mill-pajjiż sabiex iva inkomplu nkabru tkabbir ekonomiku għax it-tkabbir ekonomiku jissarraf. Fiktar investiment fis-saħħa tan-nies tagħna, fiktar protezzjoni lin-nies tagħna b'mod holistiku. Matul il-ġranet li għaddew minkejja forsi li l-aħbarijiet dejjem ikunu mtapnin bl-istejjer marbuta mal-Covid, kellna aspett interessanti, storja interessanti illi kienet waħda storika jkolli ngħid, hija riforma storika li dan il-gvern ħadem fuqha biex wassala fil-Parlament qed nirreferi għal mekkaniżmu ta' rappreżentanza. U dwar dan xtaqt nitkellem ma' Dr. Lynn Fawre, l-Lodwa tajba Lynn il-qakfosna. Fil-fema tiegħek. Prim Ministru, grazzi. Fil-fema tiegħek, Lynn, xtejt din ir-riforma dwar il-kredenzjali tal-gvern versus il-sem sħiħ tan-nisa fis-soċjetà, mod partikolari fil-Parlament, naturalment?
Jekk tippermettuli llum nirringrazzjakom tal-opportunità li nitkellem f'isem nisa bħali, ommijiet ħaddiema jaqalgħu jikluha u qed jagħmlu ħafna sagrifiċċji f'kuntest ta' pandemija wkoll biex ikollhom stabilta fil-ħajja biex irabbu f'ambjent fejn il-prinċipju u l-valuri ma jkunux biss l-ideal imma jiġu prattikati bl-eżempju. Huma nisa wkoll interessati fil-politika bħali. U daqs kemm hemm nisa bħali hemm irġiel li huma interessati. Iżda realtà hi li l-mara biex tkun frontliner fil-politika trid tkun lesta li tikkumbatti sistema, stereotipi, tribuliet li nsemmu fejn tinħass li isa kompetizzjoni kontinwa u dijet inħossa jiena wkoll. Fejn il-maġġoranza tal-irġiel ikunu diġà adattaw għal-sistema, ikollhom il-mezzi għaliex ir-rwol tagħhom fil-familja tkun diġà isa tippermetti. Allura forsi mhux kulħadd japprezza minn xi xjaddu n-nisa ommijiet miż-żewġin l-isfidi l-kbar li jaffaċċjaw għaliex l-ispejjeż biex inti tidħol fid-dinja politika huma spejjeż personali l-ħin li tinvesti timmaniġja. U naturalment min ma jkollu xajnuna ma jkunx jista' jkampa. Kif jgħidu behind a great man there is a great woman, jien minnaw insellem għal Dr. Lidja għaliex nammira immens u n-nisa kollha tal-persuni kollha li qegħdin fil-politika u frontliners għaliex mingħajrhom żgur li l-irġiel jammettu u naf li jammettu li ma jkunux jistgħu jkampaw jew inkella l-partners għax m'hemmx għalfejn tkun mara, jista' jkun raġel jew viċi versa. U nemmen li wara kull mara bħali jew nisa bħal interessati u li għandhom karriera. Hemm raġel ta' prinċipju, hemm raġel eżemplari dedikat daqsa jekk mhux iktar minna ngħid fil-verità fil-familja. Allura fl-opinjoni tiegħi l-ugwaljanza trid tibda mill-familji tagħna stess. Is-sem ta' kulħadd huwa bżonn już. Iżda jinħassu wkoll li l-bżonn li l-ugwaljanza għandha tiġi pratikata f'kuntest nazzjonali. Bħal dak ukoll kif qed naraw il-mekkaniżmu li jagħti inċentiv biex dawn il-prinċipji jkunu wkoll fl-aħħar mill-aħħar wara li dan il-mekkaniżmu jieħu ikunu wkoll aġġiet komuni. Hija realtà li l-votant jistenna li jkun rappreżentat minn persuni li jipprattikaw dawn il-prinċipji legali, morali, etiċi li jiġu mxandra mill-medja, jiġu mxandra wkoll mill-istess politiċi fil-Parlament fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u rridu npoġġuhom fil-prattika. U din hija waħda mill-mekkaniżmi. Għalhekk nixtieq li ma' din l-opportunità li ser joffri l-mekkaniżmu li l-votant qed joffrih biex ikun jista' ikollu aktar rappreżentanza femminili. Jiġi rikonoxxut l-ewwel qabel kollox li n-nisa li qed diġà qed jagħtu semhom iridu wkoll jiġu rikonoxxuti fis-soċjetà mhux biss il-frontliners fil-politika, dawk li qed jagħtu semhom fil-familja, dawk li qed iħallsu t-taxxi jikkontribwixxu għall-ekonomija tal-pajjiż, dawk li għandhom kariga, naturalment dawn għandhom sfidi akbar għax dawk li jridu jkomplu jagħtu servizz fuq bażi nazzjonali xi kultant il-karriera tagħhom ma tkunx tippermetti lanqas. U nixtieq nara marbuta ma' dan il-mekkaniżmu allura permettuli forsi nagħti ftit il-kontribut tiegħi għajnuna aktar prattika lin-nisa biex l-isfidi li jkollhom il-punt li jersqu il-qudiem għas-servizz mhux meta jiġu eletti, mill-punt li jersqu ma jaffaċċjawhomx waħedhom dawn l-isfidi biex bħala kontestanti jwasslu l-messaġġ tagħhom fil-komunitajiet permezz tal-karigi li jkollhom tar-riċerka li jkunu għamlu u r-riżorsi jkunu ugwali l-istess li jingħataw lill-irġiel. Mill-perspettiva tiegħi il-mekkaniżmu li qed jiġi propost dan ser jidħol ukoll fis-seħħ, ser jagħti l-opportunità lil votant mhux biss li jkun hemm aktar membri femminili, iżda jtihom l-għażla aktar wiesa lista itwal ta' rappreżentanti li jkunu fil-fema tagħhom kompetenti biex jakkwistaw il-fiduċja tagħhom. Grazzi ħafna, Dr. Lynn Fawrelli kont magħna. Prim Ministru, xi tgħid għal kummenti illi saru illi dan il-mekkaniżmu li ressaqtu fil-Parlament jista' jkun diskriminatorju kontra n-nisa? Mhux kull bidla kbira ġib il-kontroversja u d-dibattitu. Dak huwa minn ewwel id-dinja li konna nafu li qabel ressaqna l-qudiem dan il-mudell ġdid ta' kif se taħdem is-sistema elettorali kien se jkun dibattitu. Dibattitu għaliex hawnhekk fil-verità nagħmlu bidla li hija waħda qawwija. Għax qed tiskossja mhux bis-sistema elettorali ma' mentalità b'mod ġenerali. Stajna żilna li nibqgħu għaddejjin kif ilna mis-sena 1947 fejn b'mod konsistenti ir-rappreżentanza femminili fil-Parlament tagħna kienet baxxa. Dik ħadd ma jista' jmerja, stajna għadna dik hija r-realtà ta' x'qed jiġri u ninjorawha.
aħna maħniex gvern li id-dibattitu u l-bidla idejquna, sakemm tkun għat-tajjeb il-bidla tkun waħda tajjeb u nemnu konvinti li hija waħda tajjeb. Allura għandna l-kuraġġ li nagħmlu l-bidliet. U dan il-mekkaniżmu li qed nitkellmu dwaru u ddibattejnieh diġà fil-Parlament, nemmen li se jkun katalista għal dak li jissejjaħ snowball effect biex in-nies eventwalment jifmu illi l-importanza ta' aktar bilanċ fir-rappreżentanza fil-Parlament ma tiġrix biss billi titħaddem din is-sistema, imma tittiġi b'mod naturali. L-nies iridu jifmu li hemm bżonn ta' aktar nisa, ta' aktar parteċipazzjoni u rappreżentanza femminili fil-Parlament tagħna. Tiddarbet nitkellmu dwar li dan li se nivvotaw dwaru dal-mekkaniżmu se jopera favur in-nisa min jaf 10 snin oħra. Min jafax nitkellmu 10 snin oħra jkollna din realtà li kollha topera favur l-irġiel biex jinżamm il-bilanċ. Forsi qed inkun ambizzjuż iżejjed f'dak li qed ngħid min jaf. Li hu żgur huwa li ejja ma noqtluhx dan il-mudell ġdid kif ħataħdem is-sistema elettorali u tajjeb illi ngħid illi il-metodu tradizzjonali tal-mod kif l-elettori jivvotaw u il-membri parlamentari, id-deputati jiġu eletti. Dak se jibqa' hemmhekk. Imma mbagħad se jkun hemm numru ta' siġġijiet addizzjonali biex verament dak li lna nitkellmu dwaru li hemm bżonn ta' aktar parteċipazzjoni femminili naraw b'mod konkret. U bħala Prim Ministru ikolli l-opportunità li anka jkunu jistgħu jinħatru iktar nisa fil-kabinet, hemm bżonn u qed naraw li n-nisa li hemm fil-kabinet qed jagħtu riżultat effettiv. Imma fl-aħħar mill-aħħar tibqa' iktar milli dan il-kunċett waħdu il-bidla li ma tkunx tibża li tbiddel. Rajt il-ġimgħa verament ħadd pjaċir nisma' fil-Parlament Ewropew Malta katalista favur l-ugwaljanza. Meta qed nitkellmu dwar drittijiet ta' LGBTIQ, tara li l-pajjiżek ikun katalista f'dan il-kunċett ta' ugwaljanza. Xemm miżbaħ mill-ugwaljanza? Ma mhux biss li titkellem dwar l-ugwaljanza, li fil-prattika meta tiġi għad-deċiżjoni jew ma tagħmel xejn. Jew titbiddel favur dan il-kunċett. U jiena sinċerament nemmen fih dal-prinċipju tgħid li għax huwa wieħed mill-erba' prinċipji ewlenin li fuqhom huwa msejjes il-Moviment Laburista, l-istess prinċipju li fuq xew il-mexxejja kollha ta' dan il-moviment li ġew qabli, probabbli iva. Għaliex tant huwa prinċipju għażiż għal dan il-moviment li inti ma tiddistingwix bejn il-bniedem minn fejn aħna maħniex partit klassist, moviment klassist, le, aħna naraw li l-bniedem ta' dak li hu ta' x'kapaċi joffri, x'kapaċitajiet għandu, mhux minn fejn telaq. Tista' titlaq mill-iktar background umli fil-ħajja. Rajna l-eżempju ta' Ġewka mill-erja aktar qabel, l-iktar background umli u titla' l fuq. U anke jekk ma tlajtx, jekk inti llum f'dan il-pajjiż għandek l-iktar impjieg modest. U jekk forsi int Prim Ministru, x'differenza hemm fl-aħħar mill-aħħar maħniex ilkoll bnedmin ugwali li għandna l-istess valuri, l-istess dinjità, l-istess prinċipji. U għalhekk l-ugwaljanza fl-aħħar mill-aħħar hija l-bażi ta' kollox. Sija jekk qed titkellem fuq rappreżentanza parlamentari, sija jekk qed titkellem fuq opportunitajiet fil-ħajja, sija jekk qed titkellem fuq il-valur tar-rispett. Mela l-ewwel hekk l-umiltà mbagħad fl-aħħar mill-aħħar li n-nies ittihom dak ir-rispett id-dinjità li jxirqilhom u nħares il-qudiem ejja dan li tkellimna fil-Parlament jiġi fliġi fl-elezzjoni ġenerali li jmiss jitħaddem għall-ewwel darba determinat li ikollna suċċess minnu. Semmejna ħafna xogħlijiet li għaddejjin b'ritmu maġġel, b'ritmu tajjeb fil-pajjiż, mhux inqas fil-Gżira Awċija u għaliex xtaqna wkoll nieħdu dan l-aspett u nitkellmu dwar xogħol li qed isir f'Għawdex ma għandna lil koinċidentalment mara oħra waqt il-programm tagħna lil Abigail Camilleri li hija edukatriċi minn Għawdex li magħha xtaqt nistaqsi Abigail fil-fatt semmejna lil Għawdex semmejna xogħlijiet kif tinterpreta din l-enerġija li wera l-gvern anke fl-aħħar xhur b'rabta marbuta ma' proġetti li seħħew f'Għawdex. Nsellimlek Prim Ministru mill-Gżira sabiħa ta' Għawdex, insellem lilek Pablo u lil kull min qed isegwina. Pablo, kemm qed nieħu pjaċir li qed nara gvern li l-Għawdex qed jagħtih l-importanza li jixraqlu. Grazzi għat-tmexxija qlija ta' dan il-gvern, anke waqt pandemija, Għawdex baqa' għaddej. L-iskemi
li ġew mogħtija kienu ta' għajnuna kemm għall-ħaddiem u kemm għal min iħaddem. Apprezzajt anke l-fatt li f'Għawdex sar l-ewwel kabinet laqgħa l-ewwel kabinet propju biex tiġi diskussa strateġija speċifika għal Għawdex. Il-fatt li inti wkoll diskussjoni kompli għaddejja anke waqt business breakfast flimkien ma' diversi stakeholders Għawċin hija verament ta' min japprezza. Jien qed nara gvern li għandu viżjoni ċara għal Għawdex li rrikonoxxa il-potenzjal li għandu Għawdex u qed nara r-rieda min-naħa ta' dan il-gvern biex juża dan il-potenzjal u jmexxi l-Għawdex il-qudiem. Il-gvern qed nara gvern proattiv li jimxi maż-żminijiet u li ħares lejn il-futur. U propjament l-Għawċin dan li jridu, li jaraw gvern iva li jrid jmexxi l-Għawdex il-qudiem imma fl-istess waqt ma jxekkilx il-karatteristiċi ambjentali sbieħ li għandna f'Għawdex, għax aħna l-Għawdex inħobbuh wisq. Saru ħafna proġetti kemm infrastrutturali kif ukoll qed naraw qed nimxu lejn il-fast ferry service u anke mill-mira tal-link permanenti. Li żgur din se toħloq f'Għawdex ekonomija u prosperità ġdida. Huwa rajt ukoll jiena bħala liema li għandna gvern li qed jara viżjoni holistika għal Għawdex. Jiġifieri li inti qed jara li l-edukazzjoni hija pilastru importanti biex nilħqu dawn il-miri ambizzjużi. L-istudenti tal-lum huma ċ-ċittadini tagħna u hekk irridu nagħtuhom l-għodod kollha neċessarji biex ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol u anke ikunu kapaċi jagħmlu impjiegi ġodda. Jiena jiġifieri il-fatt li inti għandek gvern li jifhem u għandu viżjoni kompleta jiena lili timlini b'kuraġġ kbir. U timlini anke b'sodisfazzjon u timlini anke b'tama li għandna futur sabiħ qudiemna. Anke naf li qegħdin f'nofs pandemija, però il-fatt li inti tara dil-pożittività, it-tama, il-kuraġġ tagħtik is-saħħa biex inti tkompli mixi l-qudiem. Grazzi ħafna Abigail tal-kummenti tiegħek u jinxtaqt nieħu spunt minn dak li għadha kemm qalet Abigail, Prim Ministru. Qed naraw dana x-xogħol dawn ir-riformi li qegħdin iseħħu minkejja li qegħdin f'pandemija. Allura x'qegħdin nistennew fix-xhur fil-ġimgħat fix-xhur li ġejjin wara li noħorġu minn din il-pandemija. Naf li dan kien ħafna mix-xogħol huwa xogħol li inti kont fassalt qabel ma sirt Prim Ministru ħafna minn dawn ir-riformi u proġetti. Xtaqt inħabbar Pablo li it-tilqim għall-Għawċin se jibda jingħata f'Għawdex it-tilqim kontra l-COVID-19. Dan kien punt li smajna minn in-nies dwaru, fimna li kien hemm numru ta' elementi fl-istess waqt konna din diġà nippreparaw ruħna ma' mod immedjat l-Għawċin se jibdew jiġu imlaqmin Għawdex. Semmit żewġ punti importanti Abigail, l-ewwel wieħed il-fast ferry. Dan fil-fema tiegħi huwa game changer. U għalkemm ilu imwiet numru ta' snin nafu li dan is-servizz inqabad f'sitwazzjoni ta' li tiġi legali jinħareġ tender, jaqa' jkun hemm kontestazzjoni dwaru. Il-punt kien li ma rnexxiex. Kienet realtà li ma xtaqx naċċetta iżjed għax nifhem l-importanza ta' dan is-servizz għall-Gżira Għawċija. Partikolarment għal dawk kollha illi jridu jinżlu Malta, jew jitilgħu Malta kif jgħidu l-Għawċin, biex jaħdmu, jew minħabba ħtieġa medika, jew għal bżonnijiet l-oħrajn kollha. Se jkun game changer għax illum qed nitkellmu aħna li mill-port il-kbir għall-belt għall-imġar Għawdex se joħodlok biss 45 minuta jew inqas. U dan huwa żvilupp importanti immens li qegħdin naraw li fl-ewwel ġimgħa ta' Ġunju jibda jitħaddem dan is-servizz. Game changer. Kien hemm id-diffikultajiet, poġġejna bil-qiegħda, sibna soluzzjoni bħala gvern kif naraw li mid-diskors u minkejja li kien hemm sitwazzjoni komplikata nsibu soluzzjoni, sibna soluzzjoni das-servizz irid jibda jaħdem. It-tieni viżjoni tagħna l-Għawdex l-enerġija nadifa.
ġemma li għaddit kelli l-opportunità nitkellem dwar din il-viżjoni f'Business Breakfast li inżamm ġewwa Għawdex, nemmen ħafna fl-enerġija nadifa, Għawdex se jkun fuq qudiemnet fil-viżjoni ta' dan il-gvern kif nistgħu aħna f'dan il-pajjiż niġġeneraw enerġija nadifa. Lil minn hekk imma semmejt tajjeb inti il-ħidma fil-ġimgħat li ġejjin. Konniex imxekklin bil-pandemija f'dak li xtaqna nagħmlu u mela ma konniex, għaliex hija realtà li għaddejna minn 12-il xahar fej tixtieq bis-saħħa tkompli tagħmel ir-riformi. Hemm sensiela ta' riformi li nemmen fihom f'dan il-pajjiż li jridu jsiru. Sar ħafna f'dan l-aħħar 7 snin, fadal ħafna iżjed xi jsir. U tibda tagħmilhom imma fl-istess waqt inti qed tirreaġixxi qed tilqa' għall-pandemija, tiddaħħal miżuri restrittivi, tagħti s-sapport ekonomiku, fl-istess waqt imma l-ħidma tal-gvern ma tistax tieqaf, jiġifieri lil dawk l-eluf ta' persuni illi setgħu jispiċċaw mingħajr saqqa fuq rashom. X'ngħidilhom? Għax hemm il-pandemija? Ma nistgħux ngħidlek, ma nistgħux inkunu aħna insensittivi għar-realtajiet, u għalhekk illi minkejja l-pandemija għamilna riforma storika fil-liġi tal-kera ta' qabel l-1995, riforma li kienet ambizzjuża. Għaliex biss ngħid li ħadd ma rid jagħmilha qabel, għaliex l-impatt biex tagħmilha mhuwiex żgħir fuq il-finanzi tal-pajjiż u irrid ikollok viżjoni kif se tagħmel għax nafu li fl-2009, fl-2010 sar sforz. Ma rnexxiex. Ma rnexxiex għax ma kienx hemm biżżejjed rieda biex tgħid il-problema hija din. U s-soluzzjoni hija din. Il-problema kulħadd kien jaf x'kienet, imma qabilna provaw jaslu għal soluzzjoni li ma kienet soluzzjoni xejn. U ħolqot problema akbar minn dik li provat issolvi. Aħna kellna pożizzjoni differenti, fimna li hemm dil-bidla qawwija li trid issir u għamilniha. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar il-bidla fil-politika tax-xogħol hija evitabbli? Le. U għalhekk illi qegħdin infasslu politika tax-xogħol ġdida li se toħodna l-qudiem fil-viżjoni ta' xar snin li għandna għal pajjiżna, l-istess il-politika tat-turiżmu. Hija meħtieġa qed nagħmlu reviżjoni tagħha, se nkunu f'qagħda li nneduha mingħajr dewmien, ma fl-aħħar mill-aħħar temminx li għandek tbiddel. U minkejja kwalunkwe diffikultà li kellna f'daw l-aħħar 12-il xahar jiena nħobb inħares bil-kontra. Ngħid mhux kull pajjiż ieħor madwar id-dinja għadda minna din id-diffikultà. Ifisser li toqgħod tisħed xortik jew bil-kontra aktar tinċentiva lilek innifsek aktar tiffoka u tgħid jiena minkejja kollox irid nieħu lil dan il-pajjiż il quddiem. Il-bidliet li għamilna fil-liġi tad-divorzju. Forsi mhijiex bidla li taqleb id-dinja ta' taħt fuq imma dawk il-familji li se jkunu qed igawdu minnha hija game changer f'ħajjithom, ma fl-aħħar mill-aħħar għax nemmnu fil-bidliet li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies li maħniex insensittivi għal bżonnijiet tan-nies u din hija l-bidla fil-liġi tal-kera fl-aħħar mill-aħħar tfisser il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. There again, prinċipju, kull ma taħdem fil-ħajja jissarraf kwistjoni ta' prinċipju. Tista' tkun insensittiv għan-nies jew tgħid le, jiena huwa l-prinċipju ta' ġustizzja soċjali li jmexxini l qudiem. U dawn huma l-bidliet li rajna wkoll pereżempju fil-bidliet li għamilna fuq il-liġi li se tkun qed tirregola il-possess tal-cannabis, tal-ħaxixa. Tista' toqgħod insensittiv għal dawk l-għexieren ta' persuni, mhux biż-żgħażagħ, żgħażagħ u persuni oħrajn li jużaw il-ħaxixa li ġew arrestati fuq ammont żgħir, tniżlu l-assa, ġew interrogati, ġew umiljati, u mbagħad tresqu quddiem it-tribunal jew tresqu l-qorti, tista' tkun insensittiv u tgħidu iva dana r-realtà ta' pajjiżna fl-10 snin, fl-20 sena, fit-30 sena li għaddew. Għax nibdluha. Mexniex biha mela mexniex, imma minn għadda minn dik id-dibatija mex. Dak il-persuni kollha li ġew umiljati u tniżlu l-assa, forsi tkun student, jiena bħala prattikant, bħala avukat prattikant, tex daw l-esperjenzi ta' żgħażagħ li qed jagħmlu l-kors universitarju u ġew umiljati, interrogati jew fil-kwartieri ġenerali tal-pulizija jew fl-assa tal-pulizija. Issa jiena saqsejt lil innifsi, issa qiegħed f'pożizzjoni li nista' nġib bidla. U għal daqstanti li ressaqna dawn il-bidliet il-qudiem sabiex nibdlu l-ħajja tan-nies. U rridu nifhmu wkoll illi ir-realtà li l-pandemija se tgħaddi teżisti. U ma nistgħux nitkellmu biss illum fuq il-COVID, m'hemmx dubju li dik hija l-prijorità ewlenija. U nkunu
surreali kieku ma ngħidux li l-priorità ewlenija ta' kull gvern madwar id-dinja f'dal mument hija li noħorġu mill-pandemija, imma rridu nħarsu wkoll lejn wara l-pandemija. U ma nibdewx inħarsu lejn wara l-pandemija meta tgħaddi l-pandemija. Il-ħidma tagħna ta' wara l-pandemija, l-eruq tagħha l-bażi tagħha llum irridu nagħmluhom u hekk qegħdin nagħmlu. Jien ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn in-nies jispiċċaw mingħajr saqqa fuq rashom illum u mbagħad ngħidulhom issa naħsbu fikom wara l-pandemija. Le. U għalhekk illi konna ambizzjużi fir-riformi li qegħdin nagħmlu u fadal ħafna u ħafna xi jsir u fadal ħafna ħidma li se nkunu qegħdin inniedu fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. Fl-aħħar mill-aħħar li jmexxina l qudiem huwa li nemmnu f'Malta u għawdex aħjar u rridu nibqgħu naraw il-pajjiżna miexi l qudiem. Prim Ministru, il-kuntatt man-nies kemm huwa importanti għal dan il-gvern biex jisma' l-aspirazzjonijiet tagħhom biex wassalhom fejn jixtiequ. Ir-realtà uritna li il-kuntatt f'daw l-aħħar xhur kien limitat. Biss però l-ħtieġa tiegħu żdiedet dik ir-realtà u kważi tgħid li l-iktar ħaġa li tnissel fija ċertu sens ta' frustrazzjoni u li nixtieq inkun iżjed ġodjar tan-nies. U limitat sabiex tosserva il-miżuri restrittivi. Imma nafu li l-bżonn tan-nies li nżommu kuntatt magħhom u li nisimgħuhom qed jiżdied. Mela lill-anzjani, lill-persuni oħrajn li forsi neħħejnilhom l-uniku żvok li kellu f'ħajjithom minni, naf pensjonant illi imdorri ta' kuljum filgħodu imur jieħu te ġewwa l-każin. Bdilnilu l-mod kif jgħix ħajtu f'dawn l-aħħar 12-il xahar. Is-solitudni żdiedet jew le? Risposti iva. Għaldaqstant kemm huwa kruċjali iżjed li nibqgħu nżommu l-kuntatt. Ftit tal-jiem għalaqna il-kampanja li konna din nagħmlu fir-Raba' Distrett. Dil-ġimgħa se nkomplu bil-ħidma fit-12-il distrett. Differenti minħabba il-miżuri restrittivi, imma daqstant ieħor irridu nkunu effettivi. U rridu nibqgħu nisimgħu lin-nies, nisimgħu u nirreaġixxu għal dak li qed jgħidilna l-poplu. U dawn l-aħħar 12-il xahar kienu esperjenza fil-verità tant sabiħa. Għaliex il-mod kif imxejna ġurnata b'ġurnata kien mera ta' dak li bdew jgħidulna n-nies. Riflessjoni ta' x'qalulna l-awtoritajiet tas-saħħa. Meta l-awtoritajiet tas-saħħa tawna l-pariri, imxejna fuqhom u aġixxejna. Imma l-istess meta bdiet tkellimna l-komunità kummerċjali. Meta f'Marzu tas-sena li għaddiet nidejna l-ewwel pakkett finanzjarju, niftakar kien dak kważi llum nibda ngħid kemm għadda żmien. Meta qed nitkellmu 12-il xahar ta' ħidma intensiva, ma kważi tibda tgħid kien qisu ħafna snin ilu. Imma x'qalitilna l-komunità kummerċjali mhux biżżejjed. Smajniha u għadna vera. Stajna mill-iżjed u reaġixxejna bit-tieni pakkett finanzjarju. Kien dak meta nidejna l-weight supplement, nidejna miżuri oħrajn, għamilnieh mal-imsieħba soċjali. Smajna, poġġejna bil-qiegħda niftakar fl-MCSD darba darbtejn u dak it-tieni pakkett finanzjarju nidejnieh mal-MCSD. Niftakar daqs il-bieraħ ġewwa Lukanda ewlenija. U mbagħad wasalna l-Ġunju meta tħarisna lejn il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. U smajna lin-nies, xriedu n-nies, smajna x'pressjonijiet għaddew minnhom in-nies, smajna il-pressjonijiet tal-komunità kummerċjali u rajna kif se nistimulaw. Nidejna pakkett ta' 900 miljun euro. Imma x'smajna? Smajna l-feedback ta' diversi setturi. U bekk illi nemmen li dak it-tielet pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika kien suċċess għax kien il-prodott ta' x'qalulna n-nies. Ma kienitx inizjattiva tal-gvern waħdu, kienet il-gvern mal-esperti ekonomiċi tiegħu u ma' dawk tas-saħħa. Imma kienet fl-aħħar mill-aħħar il-vuċi tan-nies. Il-budget. Ma kienx xi bakketta maġika li ħriġnija u kienet riżultat tal-ħidma tal-gvern waħdu, kien hemm sentiment pożittiv. Nemmen il-poplu Malti mod ġenerali kollu, ma dak kien il-budget tan-nies. Kienet l-industrija tal-kostruzzjoni. Ewlenija kien hemm l-MDA meta ħabbarna f'Ġunju l-inċentivi fis-settur tal-kostruzzjoni. Suċċess kienu, ma nistħix ngħid li kienet l-MDA li resqet il-qudiem u tatna x'miżuri kienu meħtieġa biex jagħtu xprun lis-settur. Kien hemm min tagħna parir biex imorru fuq miżuri ta' austerità dakinhar aħna għadna bil-kontra. Ejja ninċentivaw lin-nies u naqsu ir-rata tat-taxxa.
li bija timbieħ u tinxtara l-proprjetà. Dan wassal għal tranzazzjonijiet rekord. Mhux rekord ta' sena, rekord f'kull żmien. L-istess meta ġejna għal budget, poġġejna bil-qeda mal-imsieħba soċjali, mal-komunità kummerċjali, man-nies smajna mingħand in-nies. X'qed jinkwita lin-nies, x'qed jinkwita lill-pensjonanti. U reaġixxejna b'miżuri li raw ir-realtà ta' pandemija imma raw ukoll il-futur. Dal-aħħar xhur x'rajna? Rajna li minħabba l-pandemija, minħabba li n-nies fis-sena 2020 seta' kellhom impatt fuq l-inkam tagħhom, dan kien se jeffettwa il-pensjoni ta' dak li se jkunu qed jirtiraw minn dis-sena sas-sena 2023. Stajna għadna m'hemmx tagħmel il-pandemija. Le. Aġġustajna il-mod ta' kif tinħadem il-komputazzjoni tal-pensjoni, daqs li kieku ma ġietx il-pandemija għal dak li huwa dħul, u isna s-sena ta' dħul tal-persuni li ħajirtiraw sa 3 snin li ġejjin, daqs li kieku kien dak ta' qabel il-pandemija biex ma jkollniex impatt negattiv fuq il-pensjonijiet tan-nies. Imma dak xi smajna mingħand in-nies li deħlin għall-età pensjonabbli. U hekk se nibqgħu nagħmlu, mhux se nkunu supervi, u għalhekk li dan huwa gvern li ma jiddejjaqx, mhux biss jisma' mingħand in-nies, imma li huwa li biżżejjed li jirrikonoxxi li kien hemm mumenti fejn stajna konna aħjar u li jafadal ħafna x'namlu. U se nħallu lin-nies jigwidawna lil quddiem. Dak li nisimgħu mingħand in-nies, aħna nibqgħu nieħdu d-deċiżjonijiet ibsin kemm hu mibsin, imma rridu li n-nies ikunu l-gwida tagħna, li nibqgħu viċin tagħhom. Dan is-seba' irid jibqa' fuq il-polz tan-nies, irridu nifhmu kemm hija importanti l-umiltà, saqajna mal-art, nibqgħu nħobbu lin-nies, nibqgħu sensittivi għal bżonnijiet tagħhom, nibqgħu nagħtu t-tama, nibqgħu nagħtu il-kuraġġ, nibqgħu nislu fin-nies sens ta' pożittività u ottimiżmu sabiex flimkien bħala pajjiż wieħed noħorġu il-qudiem minn dan il-mument, inħarsu lura nkunu kburin ngħidu kull wieħed u waħda minna konna din hemm meta dan il-pajjiż sejħilna, konna din hemmhekk biex b'responsabilità u sagrifiċċju kollettiv għamilna dak li kien meħtieġ biex naraw li l-poplu tagħna jibqa' miexi il-qudiem u nibqgħu nagħmlu l-ġid għal pajjiżna. Prim Ministru, nirringrazzjak li kont magħna llum, nieħu l-opportunità wkoll nirringrazzja lil mistiedna li kellna b'mod virtwali waqt il-programm tagħna, bħalma nirringrazzja u nagħti l-kumplament tal-ħatti tajjeb lilkom eżis telespettaturi lilkom qed tisseguna fuq il-mezzi soċjali u qed tisimgħuna permezz tar-radju. Nirringrazzjakom, nawguralkom il-ġurnata tajba. Salmilkom.